Inselmilkom dan huwa id-dibattitu fejn il-mistednin mhumiex l-aktar ħaġa importanti waqt id-diskussjoni imma huma id-diverġenzi fil-ħsieb, il-kontrasti fl-opinjonijiet u id-differenza fl-argument. Is-suġġett tal-lum huwa il-Kamra tad-Deputati, l-ordni u r-rispett. Biex nitrattaw dan is-suġġett miegħi għandi fuq naħa lill-Onorevoli David Agius, fuq in-naħa l-oħra lill-Onorevoli Michael Farrugia. Fil-fatt, ftit ġimgħat ilu aħna konna trattajna suġġett simili, l-etika parlamentari. Imma jidher illi minn dakinhar sal-lum flok morna l-qudiem morna lura għaliex rajna xeni fil-Parlament fejn kien hemm min indirizza lill-Speaker tal-Kamra, l-President tal-Kamra, vokabolarju illi mhux mistenni, illi jkun li jingħad fl-ogħla istituzzjoni tal-partit. Iktar minn hekk kellna wkoll membri parlamentari illi jitilqu l-barra mill-Parlament għal darba darbtejn. Fakruni fi żminijiet moddija fejn kellna il-fanatiżmu politiku jew partiġjan kien mibni fuq il-bojkots u d-diżubbidjenza. Qas nemmen li fl-2025 kellna naslu saw. U nittama illi fejn jidħol l-ordni u r-rispett fil-Kamra tad-Deputati jibda jerġa' jirrenja kif jixraq għax ġara. Inselmilkom, dan huwa id-dibattitu fejn min jiddibatti mhuwiex importanti iktar mis-saħħa tal-argument, mid-diverġenza fl-opinjoni jew inkella id-differenza fil-ħsieb. Is-suġġett tal-lum huwa il-Kamra tad-Deputati, l-ordni u r-rispett. U biex jiddiskutu dan is-suġġett miegħi nilqa' fuq naħa lill-Onorevoli David Agius u fuq in-naħa l-oħra l-Onorevoli Michael Farrugia. Fil-fatt, ftit ta' żmien ilu konna trattajna suġġett simili li kien l-etika parlamentari, però jidher illi minn dakinhar sal-lum l-affarijiet ma marrux il-qudiem imma pjuttost marru lura. Illa li kif tafu dal-aħħar rajna xeni fil-Parlament, apparti diskorsi disprezzjattivi fil-konfront tal-Speaker, il-President tal-Kamra, immiktar minn hekk kellna wkoll membri parlamentari li flok għadu għad-diskussjoni parlamentari għażlu li jitilqu il-barra. Fakruni fi żminijiet oħra fl-modi fejn kien ikonna il-bojkots u d-diżubbidjenza. Hija ħasra u waqqas nemmen li fl-2025 għandna nassistu għal daw il-messa nxejna ngħidilha jien fl-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna. Il-poplu bil-raġun isaqsi fejn l-ordni u r-rispett fl-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna. David, ħanibda bik. Mistoqsija diretta għalfejn tlaqtu l-barra mill-Parlament għal darba darbtej. Din hija parti minn strateġija, ma tarax li dan huwa disrispett lejn il-Parlament u inti bħala Deputat Speaker ma taħsibx li l-fatt li tlaqt il-barra int ukoll ikkommettejt daqsxejn offiża ikbar minħabba l-kariga
illi għandek ma nafx. Mela. Forsi stajt tastieni flok tieħu sem. Mela, ngħidu x'wassal għal dan. Din il-mozzjoni li ġiet ippreżentata minn Naomi Kakija, l-whip tal-Gvern, hija mozzjoni li fl-opinjoni tiegħi hija mozzjoni li jien meta dort l-standing orders tagħna. Meta dort anki x'jagħmlu fl-Awstralja u fl-Ingilterra, fl-Erskine May u kif jaħdmu parlamenti demokratiċi, inti qatt ma jista' jkollok il-maġġoranza li huwa l-Gvern li jagħmel mozzjoni kontra minoranza. Inkella għandek dittatura. U jien naħseb jienu inti, u naħseb anke Michael, ma nixtiequx ngħixu f'dittatura, le. U allura l-oppożizzjoni l-uniku triq li kien jifdalla biex verament ngħidu lill poplu Malti Waċi li ma nistgħux immorru fit-triq tad-dittatura hija billi ma jipparteċipax f'dik id-diskussjoni. Diskussjoni perikoluża. Sib li pajjiż wieħed fid-dinja demokratiku, mhux ngħidu iċ-Ċina jew l-Korea t'isfel, demokratiku li jħalli l-maġġoranza tagħmel mozzjoni fuq il-minoranza. Inkella x'jiġri? Inkella r-referi tal-logħba il-speaker li għandu fidejh il-karti, għandu fidejh ir-regoli, ħajtlifhom minn idejh u jtihom fidejn il-Gvern biex jiddeċidi ju lil min jitfal barra jew il-min xi ħadd jiċċensura jew le. Dak hu x-xogħol ta' l-speaker bil-standing orders tagħna. Fil-fatt din il-mozzjoni ma kienx mozzjoni ta' solidarjetà mal-speaker. M'għandix problema li le ma kienx hekk biss, kieku kienet hekk biss. Hija le. Eħe. Hawnhekk għandek taħlita balbuljata ta' affarijiet. Fil minnhom jgħidu proset il-speaker, fil minnhom jgħidu l-kas ta' ksur ta' privileġġ ta' Kerel Aquilina, fil minnhom jgħidu koll il-kap tal-oppożizzjoni x'għandu jagħmel. U li għandu jiċċens le. Kieku kienet mozzjoni fejn tajt isma' jien għandi fiduċja fl-speaker u għandi konferma l-fiduċja fl-speaker. Tekka tajjeb, tekka ġaġa naturali. Imma li inti tuża l-maġġoranza li għandek fil-Parlament biex tipprova tagħmel mozzjoni kontra oppożizzjoni imkien fid-dinja ma teżisti. U naħseb hawn l-periklu u għalhekk l-oppożizzjoni u inti semmejt meta ħriġna il-barra mhux darba ma anke fi żmien ilu u anke fi żmien tal-passat. Alla ħaresna ġew mmorru fi żmien tal-passat. U allura jien mill-aħħar programm li ġejt mit-28 ta' frar salu. Insaqsik Manuel. Meta kien hawn Naomi hawnhekk, u għattila ejja nirranġawhom l-standing orders. Ejja nagħmlu passi l qudiem x'ġara? F'xar? Xejn. Ħlief mozzjoni. Li hija mozzjoni ta' ċertu kwalità. Però l-appell tiegħi llum hija da. Jekk verament f'xar il-Gvern qed jara li l-affarijiet sejrin ħażin fil-Parlament. Għax ma poġġix bil-qiegħda mal-oppożizzjoni. Kif għattila jien u l-Partit Nazzjonalista kollu fl-oppożizzjoni, willing li nirranġaw l-affarijiet biex l-affarijiet ma jkunux kif huma llum aħjar, imma jinpoġġu bil-qiegħda. Kif qatt mis-28 ta' fralu qasqaw anke qabel. Ma ngħid l-oppożizzjoni Manuel. Ħlifadna f'dan il-programm stess biex nirranġaw l-affarijiet. Ġifieri, jekk fimsew, intom tlaqtu l-barra minħabba l-kontenut ta' dik il-mozzjoni. Għax hija mozzjoni li mkien f'pajjiż demokratiku ma tista' taċċetta għax jisak għandek tim tal-futbol li qiegħed A kontra B u dat tim jgħid ir-referi x'għandu jagħmel, min ħajjitkeċċa u ħaġa oħra. Ma tistax tagħmelhom dawn l-affarijiet. Ħanfakrek xatli fit-28 ta' frar. 28 ta' frar. Mela ħanfakrek daqsxejn, segwi daqsxejn. L-rispett li għandek ikollok lejn il-President tal-Kamra. U jekk aħna maħni issa napplikaw daw waqt is-seduta, allura mbagħad kulħadd ħajamel li jrid. Irridu nirrispettaw ir-regoli kulħadd. L-speaker jiddu aktar forza biex ikun san fid-deċiżjonijiet li jieħu. Mela, Taqas dik ma saret, Manuel, Michael. Jiena ejja nagħtu forza lill-speaker biex tneħħih tiż-żewġ terzi tal-Kamra għattaf dak il-programm. X'sar mill-Gvern? Ma għamilna xejn, mekk iridu ntuħ flok dil-mozzjoni, missu l-Gvern għamel mozzjoni li jagħti saħħa lill-speaker li biex tneħħih u anke lid-Deputy Speaker, inkluż Michael Farrugia li wkoll li sostitwixxi lili li inti biex tneħħi jew speaker jew Deputy Speaker għandi bżonn żewġ terzi tal-Kamra. Michael, bħala grupp parlamentari laburista għalfejn ħassejtu il-ħtieġa li tresqu dil-mozzjoni. L-oppożizzjoni, kif għadna qed nisimgħu hawnhekk lil David jgħid, qalet li l-iskop ta' dil-mozzjoni kien biex intom
talqulhom ħalqhom bażikament. Issa skont ir-regolamenti tal-Kamra. Kellhom toroq oħra x'jażlu l-Oppożizzjoni? Bażikament naħseb l-ikbar ħaġa diskustanti li kien hemm kienet l-imġiba ta' membru jew uħud minn membri tal-Oppożizzjoni lejn l-Speaker. L-Speaker b'xi mod xi ħadd irid jiddefendih. Ħadd ma qam mill-Oppożizzjoni u waqqaf jew sikket lil membru jew membri tal-Oppożizzjoni biex iġibu ruhom sew u jobdu l-ordnijiet u jneħħu anka l-isfidi. U dik kien obbligu illi waqa' fuqna li b'xi mod xi ħadd li l-Speaker irid jiddefendih. U jekk inti taqra l-mozzjoni fl-ebda ħin u fl-ebda mod m'hemm il-ħrafa li xi ħadd tipprova jagħlaq ħalq xi ħadd, imma illi wieħed irid joqgħod mar-regolamenti tal-Kamra. Illi titkellem b'mod ċar li jekk wieħed ma jaqbilx mad-deċiżjoni tal-Speaker, hemm mod kif inti tiddibatti kontra dik id-deċiżjoni u joħorġu mill-standing orders. Għandek sitwazzjoni fejn l-Speaker ġi attakkat personalment u anka kważi mentalment ġi attakkat. Illi b'xi mod jew ieħor l-ordnijiet tal-Kamra jirregolaw kif għandhom jimxu dal-affarijiet. L-isfida li saret lejn l-Speaker jekk jidhirlek xi ħaġa oħroġni bil-pulizija, daħħal il-pulizija u ġew. U oħroġni l-barra. Nafu l-pulizija ma jistgħux joħorġu li xi ħadd hemm min-nies li huma responsabbli biex joħorġu xi ħadd mill-Kamra jekk ikun hemm ordni tal-Speaker. Imma fl-aħħar mill-aħħar fuq ix titkellem il-mozzjoni li ressaqna. Illi huwa id-dmir tal-kap tal-Oppożizzjoni illi min ma jġibx ruħu sew mill-kamp tiegħu bħalma hija dmir tal-Prim Ministru għan-naħa tal-Gvern li jekk ikun hemm xi ħadd li ma jġibx ruħu sew, isiktu, jibgħat għalih, jgħidlu biex darb'oħra iġib ruħu sew. U bl-ebda mod, u din hija waħda mill-qlajiet illi kellna, illi l-Gvern qed jipprova jagħlaq ħal l-Oppożizzjoni, għarek il-Gvern se jagħlaq ħal l-Oppożizzjoni meta nafu illi iktar ma jiftħalqhom iktar aħjar. Għax huma liability għalihom infushom. Imma min-naħa l-oħra bl-ebda mod jiena ma rrid nagħlaq ħadd. U meta semmew diversi punti x'jistgħu għandna niddiskutu fil-Parlament, issa bdejna niddiskutu diversi mozzjonijiet rigward la bozza liġi li jibda diversi liġijiet minħabba il-budget. U hemmhekk wieħed għandu l-opportunità li jitkellem fuq dawk id-diversi suġġetti. Ġara għalfejn telqu l-barra għax ma ftemux bejniethom, ħarbu mid-diskussjoni, nifhem illi forsi illi għax kien hemm membru parlamentari min-naħa tagħhom u jien nafta li mill-Oppożizzjoni inkluż il-kollega tiegħi David, illi għandu għal qalbu l-affarijiet jimxu sew, illi ma jħossux komdu b'dal affarijiet. Imma ħarbu mid-diskussjoni minflok iffaċċjaw id-diskussjoni, ma kien hemm l-ebda problema, ħadd ma bagħthom il-barra, għamlu sarima ma ħalqhom stess. Dwar l-standing orders. L-standing orders jisnaf li hemm diskussjonijiet ilhom għaddejjin diversi xhur. Nemmen illi wasal iż-żmien illi bil-mod il-mod naslu għalihom, issa daw waqt se jkun hemm fil-jiem li ġejjin bidla fuq xi ħaġa illi nittama li l-Oppożizzjoni mhux taħrab minnha imma taqbel magħna li tiġi diskussa fl-iqsar żmien possibbli jekk hemm bżonn fi ftit jiem, ħalli naraw ċertu bidliet illi hemm jibdew jinbidlu. David, bella, in-naħa tal-Gvern kif smajt issa lill-Onorevoli Farrugia jgħid, qed jgħidu li intom tlaqtu l-barra biex ma tidirx il-qasma interna li għandkom fil-grupp parlamentari dwar l-atteġġjament tagħkom lejn is-sedja. Qed ngħid dan għaliex fil-medja dal-aħħar rajt jien kien hemm l-Onorevoli Joe Giglio illi stqar illi ma kienx jaf minn qabel ħadd ma fżaħ dak li kontu se tagħmlu fil-Parlament. Kellek il-Alex Borg għal li l-politika għamilnija tossika
u ddefenda lill-Speaker u ċempillu personalment. Kellek il-kandidat tagħkom li Borġ Bartolo kiteb ċaru tont u kundanna l-aġir tagħkom li titilqu l-barra mill-Parlament. Allura bdaw l-esponenti jesprimu ruħhom pubblikament dal-mod jidher li l-qasma teżisti. U allura se tkun il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista la darba jittieħed il-vot fuq il-mozzjoni. Mela, ħanibdew żewġ affarijiet, Manuel. Il-ħabib tiegħi Michael ma ċaħat imkien l-mozzjoni bħal din, imkien fl-Ewropa, imkien f'pajjiż demokratiku, imkien f'pajjiżi tal-Commonwealth ma ssir. Jien nisfida l-minijiet. Isibli, forsi jiena ma sibtiex, isibli x'imkien f'pajjiż demokratiku li l-maġġoranza, il-gvern, jagħmel mozzjoni kontra minoranza jew deputat partikolari. Imkien. Għax hija l-abort tad-demokrazija, qed tabortixxi id-demokrazija. Kif tista' tiddiskuti mozzjoni li tabortixxi d-demokrazija? Ġifieri llum il-gvern jista' jqum jekk inħallu dat tgħaddi. Ikun hemm jien u jiddeċidi l-gvern li m'għandix nibqa' deputy speaker u jagħmel li mozzjoni għax għandu l-maġġoranza, Mhux hekk. Min ħajżommu? Ma tistax tagħmel dawn l-affarijiet f'demokrazija, f'dittatura fejn jiddeċidi l-kbir u kulħadd ibaxxi rasu. Iva tista' tagħmilha. Ma allura ma semmax leħnek fil-Parlament. L-Oppożizzjoni ma titkellimx fil-Parlament u tagħti il-veduti tagħha fuq għadin. Imma mhux nipparteċipa f'mozzjoni antidemokratika. U jekk tinnutaw l-Speaker biddilha, intbidlet mill-mod oriġinali għal kif daħlet fil-motion book, għal ħadd ma jgħidha. It-tieni, l-Speaker tista' tara d-differenzi li kien hemm fil-preżentazzjoni biex tkun ammessibbli. Ħalli ma tħoġ dak id-dettall. L-Speaker ukoll kellu jotlaq il-barra biex ma jpoġġix fuq dak is-siġġu f'mozzjoni bħal din li anka lilu timbarazza. Mel inti għandek tagħmel mozzjoni biex tajlu proset inti aħna favur tiegħek. Għalfejn. Jekk qed jagħmel xogħlu sew, bħal referi li f'logħba qed jagħmel xogħlu sew, m'għandekx għalfejn tagħmel mozzjoni favur dak ir-referi għax xogħlu qed jagħmlu sew. U l-Speaker jekk qed jagħmel xogħlu sew, qed jagħmel xogħlu sew. M'għandux bżonn l-ebda gvern li jgħidlu proset, imma l-intenzjoni tal-Partit Laburista kienet li ġonġi dik kontra id-deputat tal-Partit Nazzjonalista. Jew xi deputati biex minn għalih jibda triq li jista' jattakka id-deputati nazzjonalisti fil-Parlament. U dik mhix aċċettabbli. U allura l-fatt li il-grupp kollu ħareġ il-barra u ħadd ma daħal fil-Parlament waqt il-mozzjoni, naħseb hemm turi s-saħħa tal-Oppożizzjoni. David, inti Deputy Speaker, raġi li tkun fuq is-siġġu tal-Speaker. Issa kieku l-insolenzi li rċieva Anġlu mill-Parlament kienu indirizzati lilek inti, ma jiddispjaċikx? Le, ma tħoss li. Mhux ma jiddispjaċinix, jiena kont naġixxi totalment differenti kif aġixxejt b'mod totalment differenti, meta l-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni bdew jgħidu ma' xulxin u Michael kien preżenti. Meta żewġ deputati bdew jitkellmu jgħidu u jgħajru l-xulxin. Jiena waqaf il-Kamra tlaqt il-barra. U għat li l-żewġ whips jiġu fl-uffiċċju, ġew iż-żewġ whips u għattilhom l-ewwel persuna, deputat, li ħajfixkel kif jgħidu l-standing orders, it-tmexxija ta' din il-Kamra barra ħajmur. Għadu kollha sew. Ħadd ma tniffes u meta kien hemm xi ħadd minħa tal-gvern li beda biex jitniffes, ħarsa kull ma tajtu. U ġiex minuti wara ħareġ il-barra waħdu. Flok baqa' jipprova jinterrompi li ma meliex u kien jipprova jtellef lill-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni meta nkun f'dik is-sedja dejjem ngħidilhom indirizzaw lis-sedja. Tattakkawx in-naħa l-oħra. Għax hekk jgħidulek l-standing orders, inti tindirizza lis-sedja. Issa jekk hawn min jitibiddel dawn l-standing orders, inbidluhom. Però jien fuq dak is-siġġu ma nkunx David Aġus id-deputat tal-Partit Nazzjonalista, ma nkun id-Deputy Speaker kif naf li Michael meta jkun fuq dak is-siġġu ikkun saħna rridu l-President tal-Kamra li jkun qed jissostitwixxi anke lili jew lill-Speaker. F'dak is-siġġu m'hemmx politika. F'dak is-siġġu hemm dawn. U rridu nimxu mal-standing orders ta' pajjiżna. Il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista ġara darba jittieħed il-vot minħabba dil-qasma li hemm. Din oħra. Din oħra, jiddispjaċini. Imma
Ma nistax, u reġajt rajt ukoll dak li kiteb l-onorevoli Clayton Bartolo. Ma tistax bniedem deputat li huwa indipendenti, xillu ma tjajt li huwa indipendenti, għalkemm huwa parti mill-grupp parlamentari vota ma' Labour Party, però huwa indipendenti. Ma jistax jgħid u li hu favur mozzjoni kif qalu kiteb. U fl-istess moment jitlob division. Ma inconceivable, ma tesistix. Iġviri ankaw, edin namlu farsa bid-demokrazija ta' pajjiżna. Li ma jistax ikun li inti kollok situazzjoni fejn għandek il-kulħadd favur u allura dik il-mozzjoni għaddiet u xi ħadd li favur dik il-mozzjoni jitlob division. Ma tistax. Imkien la fl-Ingilterra, fl-Erskine May, la fl-Awstralja, la fil-Parlament Malti, la fil-Pajjiż Demokratiċi, imkien ma ssir. U anki Li tintalab division? ma tistax tintalab division minn persuna li ju favur mozzjoni ta' gvern. Iġifieri, jekk għandna l-budget, l-oppożizzjoni tajjat id-division. Immaġinaw, ikollok il-budget, l-oppożizzjoni ma tajċex u ċat mill-gvern jgħad division. Ma jistax, għax dak huwa parti mill-maġġoranza fil-gvern. U iktu iktar inti tkunu tiddikjara fil-Facebook, tiddikjara għat il-diskors tijak, li inti favur mozzjoni, ma tistax titlob division. Issa jekk għamlu farsa bil-parlament, allura mbagħad neqafaw. Michael, inti r-reazzjoni tiegħek għal-li qed jgħid David li ma tistax issir division, Min, mhux ma tistax issir division, ma ma tistax issir division minn xi ħadd li huwa favur mozzjoni. Ara ħasra, minn ma kienx preżenti, xir jista' jgħid fuq dak li ġara. Jena smajt kollox, u rajt Li ma kollox. smajtx kollox. Kollox rajtu smajt. Ma smajtx kollox. Kellek bżonn, kon qiegħed hemmhekk. Kollox smajtu rajt. Clayton Hemm kont, Bartolo hemm kont. għamel statement. Imma vota le. Ma U meta jistax. vota le, ma dik inti Ma tgħid. jistax Issa trid jagħmel. tagħmel sarima wkoll. Le. Man-naħa Le, tal-gvern le, le. jew mal-membru Qed nagħmlu indipendenti. diżunur lill-Parlament. Għax issa di li qed nara jien. Ġa jispjega. Issa Ġifieri qed jiena nara. favur u nivota Ejja, kontra. Issa Iddeċiedu, issa ej. ħallejtek Iddeċiedu, titkellem. Spjega ħin, U nieqaf hemmhekk u ħallini nitkellem mela. Nirrispettaw il-telespettaturi. Biżejjed m'hemmx rispett lejn l-speaker u fil-Parlament. Waħda mill-affarijiet, Clayton Bartolo għamel dikjerazzjoni x'jemmenu. Ma meta ġejna l-vot, ivvota kontra. U talab division. Issa trid tagħmlu sarima wkoll. L-ewwel tridu tagħmlu sarima aħna x'nistgħu nagħmlu. Ma tistax. Meta inti imkien m'għandek li mozzjoni simili qed tgħidu li ma stajniex nagħmluha. Sibli. Iva, stajna nagħmluha. Fejn? Sibli ma nistgħux. Għandek u rejtek hawn. Sibli Ma fejn ma jħallikx. nistgħux. Siba. Ej, Siba. tara, ara, U Gersh Kimmel. hawnhekk fl-ebda ħin. ċaffa, Fl-ebda Michael, ħin. Ma Ma nipretendihomx takkajna minnek dawn l-oppożizzjoni. Tiddefendix Fl-eb- indefensibbli. Inti Taħt- tinsiex Ija- tkun fuq il-mejl u s-sedja ta' speaker. ħallejtek titkellem, ħallini Tinsiex nitkellem. jien tkun Fl-aħħar fuq il-sedja tal-speaker. il-telespettaturi Għalik jiddeċidu mit-telespettaturi. Ibżalik innifsek. Imma jiena nibżali għan nifsi, Kompli. ma ġafej minni jibżalija. Mela, Ejja, tajt- ejja, mela, ejja, għandek xtajdu. ejja, Ejja. Isma' ħmerijiet, Ejja, issa ħankomplu. ħanitkellem jien. Mela, il-ħin għaddej, eh? fl-ebda ħin il-mozzjoni ma kienet tikkundanna lill-oppożizzjoni. Kull ma talbet hija li min mhix qed iġib iruħu sew min imexxi dak il-partit jiġbidlu waħda u dneħ. B'rispett anka l-imġieba lejn l-speaker. Mhuwiex aċċettabbli dik l-attitudni. Qed nippruvaw neddu l-ġudikatura, neddu l-kummissarju, neddu l-avukat ġenerali, neddu l-entitajiet, neddu CEOs, neddu l-impjegati, neddu l-speaker ukoll. It-tieni ħaġa. Inti għadt li għajt tajjat iż-żewġ webs u min ma jobdix joħorġ il-barra. Meta l-istess membru sfida l-speaker, ifiri, anke qed jisfida lilek biex iġiblu l-pulizija. Int kont iġiblu l-pulizija biex ittirqu l-barra. Le, le, mhux hekk l-affarijiet. Inti Regoli użom. le, inti Hemm għatli, għandek xtaħidlek. inti għatli. Għandek ir-regoli U użom, Michael. sfida. U aħna Għandek ir-regoli u użom. aħna il-mozzjoni kienu għal dak li għallu, għal mod kif M'għandhom- attakka, m'għandux bżonn l-akkużi li għamel fuqu M'għandux u bżonn l-sfida biex joħorġuh bil-pulizija u dan u maffarijiet li fil-parlament demokratiku mhux aċċettabbli, iktar u iktar mhux aċċettabbli. Meta jkollok il-minoranza, trid tagħmel sarima maħal il-maġġoranza. Jiena kien hemm xi ħadd kiteb
għalaq ħalqek deputat tal-gvern. Għalija? All right. Le, musta nagħlaq ħalqi, fejem dak li hu sew. Jinsa nkun qiegħed ngħidu, fejem bżonn affarijiet li nikxef, jinsa nkun qiegħed nikxifhom. U barra minn hekk, fl-ebda ħin, u jaf il-kollega, illi jħossu imbarazzat għax jaf ġara fil-Parlament. Issa jiena persuna illi l-Parlament inħobbu jkun daqsxejn lively, mhux mejjed. U kultant anka jiena inkun lively, imma jaf ukoll illi anka meta ikun qiegħed imexxi u forsi anka jiena inkun daqsxejn iktar fuq ruħi. Il-moment li tinġibet l-attenzjoni jiena nġib ruħi sewwa mboġġi bil-qiegħda u fejn ma noqgħodx nitlaq il-barra. Imma qatt ma sfidajtu, qatt ma jjartu, qatt ma qlajtlu affarijiet, qatt ma sfidajtu biex iġib lill-pulizija. Dejjem update. Ġieli konna żewġ naħat jimexxi l-speaker u għadna nindirizzaw daqsxejn xulxin, imma m'għandna l-ebda mibeda lejn xulxin. Dak il-ħin hija niddibattu. Dak il-ħin ma naqblux. Dak il-ħin jien forsi ngħidlu ħaġa u jgħid li oħra wara m'għandi l-ebda mibeda lejn il-persuna. Imma dak li ntqal fil-Parlament huwa mibeda lejn il-persuna. Mhux lejn il-mod ta' deċiżjonijiet li kien ħa, għax jekk biex jieħu ħaġa kontra d-deċiżjonijiet li kien ħa, l-standing orders li nqogħdu nxejru. Dak jgħidlek ukoll x'tista' tagħmel jekk ma taqbilx mal-ispeaker. Issa l-standing orders jgħidu xi ħaġa dwar il-mozzjoni għax David tan l-impressjoni li di antidemokratika l-mozzjoni fiha nfisha. Fl-ebda ħin ma tgħidlek il-gvern ma jistax irressaq mozzjoni. So, m'hemm xejn li jgħidlek li ma tistax. U anki tgħidlek ukoll u forsi ċertu affarijiet li speaker jista' ma jaċċettax mozzjoni jitolbok biex tibdilha. U jekk jitolbok biex tibdilha, mhux tgħidlu jien niġi naqgħu nqum minnek. Okay, inti bla moħħ ma tafx taħseb. All right. U tgħidlu jien ma rridx nagħmilha u jien ma niċċaqlax għax int ma tifhimx int bla moħħ. Anzi, jaf l-onorevoli kollega meta kien hemm xi ħadd qed jisfidah li hu ma jafx l-affarijiet. David, meta nisimgħu dan? Ħana nagħmel change żgħira. F'dawn l-standing orders huma regoli tagħna. Fis-63, Michael. L-speaker għandu li jekk xi ħadd mill-membri l-imġiba tiegħu ta' tkun ta' diżordni kbir, jitolbu biex jirtira minnu fih mill-kamra, okay? Issa smaħħali. Għal matul il-bqija ta' seduta ta' dik il-ġurnata, u il-marixxall huwa l-impjegat tal-Parlament. Jew uffiċjal ieħor awtorizzat mill-speaker. Xi tfisser dik, Manuel? Jista' jkun li jekk hemm bżonn. Mela le, jekk l-speaker iħoss li għandu jgħid uffiċjal, u dak uffiċjal jista' jkun pulizija. Jiddependi. Qed ngħidlek hekk ħalli xi kull deputat u kull membru li hemm barra. Jekk David Aġus ħalli ma nsemmi l-ħadd ikun qed immexxi l-kamra u xi ħadd ma jkunx irid joħroġ għax il-marixxalli tagħna huma nafu min huma u għandna forsi rispett lejhom u ma jobdux laqqas il-dawk. L-speaker b'dan l-standing orders għandu x'jagħmel. Jista' jagħmel għandu jagħmel. U jekk xi ħadd jisfidak, forsi għax jaf li tista' ġib uffiċjali oħrajn. U allura jiena dejjem għad f'dan il-programm kull fejn kont. Aħna għandna regoli. Ejja nimxu magħhom. Jekk iridu jinbidlu, Manuel, nibdluhom u l-gvern ma jridx jibdilhom era regolamenti. Naqbad l-aħħar parti tal-programm jien ukoll. Għalkemm jien nippretendi li membru parlamentari ma jkun ta' eżempju għal poplu, mhux hekk? Meta ma jkunx Ġifieri- kull plejer tal-futbol. Mhux Jekk hekk, ma mhux hekk. jkunx u tagħmel fawl. Ġifieri- Karta ħamra mhux Ġifieri ħadd għas nistenna li jagħmlu dan l-affarijiet. naqblu. Issa, minn banda l-oħra jien inħoss su intom għandkom il-privileġġ parlamentari. Dajna nisimgħu bih il-privileġġ parlamentari. Tidħol il-Parlament tajt li trid ħadd ma jista' jagħmellek xejn. U issa anke l-imġiba mhux li tgħid biss anke kif iġġib ruħek fil-Parlament għandek il-privileġġ. Lele ma privileġġ għall-imġiba. Ma jkun hemm konsegwenzi ta' xejn. Issa Le, billi le, le, le. jekk intom tlaqtu l-barra, mhux disrispett. Le. Hemm konsegwenzi tagħha din. Lele mhux disrispett dak. Lele Manuel. Mela x'inhu? Dak huwa dritt sagrosan tal-oppożizzjoni Li titlaq il-barra? f'mozzjoni antidemokratika. Li titlaq bħal din il-barra? Toħroġ mill-Kamra. Meta- Għandek meta- dritt. Demokratika. Imma di ma nifhimix. Fejn toħroġ antidemokratika? Għaliex Sebili. il-maġġoranza umur taf inti bħali meta tattendi l-konferenzi kollha tal-Unjoni Ewropea u l-Parlamenti, meta tattendi l-Commonwealth,
mal-Awstraljani jiena mort għal darba 2 4 5 6 7 8 10. Ma jmorrux il-barra ta'. Ma Imorru, jħorġux ta'. U joħorġu Ma wkoll. jħorġux il-barra ta'. U sal-Amerika stess, ftit anzi- tal-ġaret ilu għarri li ġejna f'dan il-program, kellna deputat, matri kienet titkellem il-President, ġiba fil-program. Il-President Amerikani kienet titkellem. Għawihet minnaħat l-oppozizjoni tijaw u beda jfiċklu. X'għamel l-speaker? Taħ ċans. Taħittini ċans uqralu xjajdu Senni Gorders Amerikani. Ma tielet barra. Pero kien hemm ukoll deputati bil-posters. Għax dak huwa dritt. Dik oħra, per eżempju. Dak huwa dritt. Dak fl-Amerika tnajdu, Manuel. Mela, ħanajda l-etnejja, xintom etnejja di fil-parlament. Mela, il-privileġġ parlamentari, jekk kif tista' titjib l-ordni u d-disciplina fil-parlament, jekk hemm bżonn li jiġu aġġornati l-standing orders, il-ħinijiet tad diskussjonijiet, jekk hemmx membri parlamentari li ma jkunux preparati jagħmlu diskorsi u ħin tal-aġġornament eżaġeratu jaqbdu jgħidu biex jimlew il-ħin, jew inkell iktar minn hekk, issa xem il-kamera, għax qed jidher fuq it-television, noħorġu bl-istanz, intom ħriġtu bil-posters ukoll dakinhar biex toqgħodu turuhom fuq it-television. Ġifieri, il-Parlament se nirredikolah b'dan mod qed ngħid jien. Jiena ngħidlek, ejja npoġġu madwar mejda, nispa' ma ġiex programm ieħor tata, u ngħidlek għadna ma tqajniex. Jalla Michael imur fil-grupp parlamentari tiegħu, jalla l-Prim Ministru, il-Leader of the House u l-Whip. Jieħdu din l-opportunità, jiena favur. Li, bl-imkien mal-grupp parlamentari tagħna, li lesti, u anke ktibnija wkoll aħna ktibt numru ta' proposti konkreti x'nistgħu nbidlu fil-Parlament. U nagħmluha. Iġifieri pereżempju, jekk int għandek familja u għandu tifel żgħar, fejn hu iċ-child care tagħna? Fejn? Fejn hu l-diskorsi tagħna li naqsuhom biex ikoll iktar deputati fil-Parlament li jitkellmu? Fejn huwa il-mod li aħna nistgħu jkollna iktar ħin tal-oppożizzjoni biex dil-mozzjoni iktar minnaħa tal-oppożizzjoni? Ejja nagħmluhom daw. Imma l-gvern beda ma nafx kemm ilu ma ħaret l-ebda xejn, Manuel, xejn. U m'hemm diskussjoni xejn, Michael, kien ngħidlek hemm, m'għandix problema. U nitilqu bid-diskussjonijiet. Jekk irridu nirranġaw l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Inti xi tajt Mike, dwar da. X'hemm bżonn isir u ma rridx nħalli għaddi l-ħina x'il-ħina sparixxa. Imma il-kwistjoni tal-mozzjoni sa li hemm id-diskussjoni saret diskussjoni dwar il-mozzjoni. Issa x'se jibqa', x'se jiġri? Min-naħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista nemmen li kulħadd jaħseb għas-sitwazzjoni tiegħu personali għal għada pitada. U allura kull wieħed u waħda minnhom se jgħodu attenti illi il-kap de facto ma jridux jurtawh. Għax jekk għada pitada tintelef l-elezzjoni mill-oppożizzjoni, mill-Partit Nazzjonalista, ħadd ieħor se jieħu over. Ovvjament. Il-kap de facto Carola Aquilina. Carola Aquilina. U ovvjament jibżaw illi jekk jieħu tmexxija u ħajkunu qed jurtawh u jitilfu xi pożizzjoni għada pitada. It-tieni, fl-ebda ħin ma kien hemm qed isir l-ebda azzjoni antidemokratika u la dittatura u xejn. Id-dittatura hija u dejn hija xi ħaġa illi sfortunatament narawha min naħa tal-oppożizzjoni. Illi jekk ma jkissrux jippruvaw jaħarbu. U ħarbu u nafu għaliex ħarbu. Għax l-attitudni u naf għandi rispett li ħafna minnhom illi jafu li l-affarijiet li saru fil-Parlament min-naħa ta' membri tal-oppożizzjoni m'għandhomx isiru u jħamrulhom wiċċhom. Imma jkollhom jibilgħu u jibqgħu hemmhekk u jkollhom jiffollowjaw l-ordnijiet illi ovvjament ikunu tawhom. Qatt mhux se naċċetta li l-oppożizzjoni tipprova tagħmel sarima mal-gvern u tkompli tkisser l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Issa l-attakk huwa indirizzat lejn l-Speaker. Ħalli l-Speaker iġibuh f'pożizzjoni illi kemm huwa possibbli jagħtihom dejjem raġun. Dik hija d-demokrazija li jemmen fiha il-Partit Nazzjonalista, dik hija d-demokrazija li jemmen fiha l-oppożizzjoni ġewwa pajjiżna. Irid ikun hemm opportunità illi min issa l-qudiem inġibu rispett lejn xulxin. Illi l-mexxejja u hawnhekk il-mozzjoni titkellem
mhux biex talaq xi ħadd li tagħti direzzjoni isma' min mhux qiegħed iġib ruħu sew, ikkontrollah. Li l-mexxejja jekk għandhom l-abilità, M'intomx kontra li jkun jekk għandhom l-abilità, jikkontrollaw in-nies li qed jaqbżu l-limitu. Għandu abilità Bernard Rek, aħna min-naħa tagħna. Hemm abilità, laqas għandu għalfejn jitkellem il-Prim Ministru għax malli tinġibet l-attenzjoni tal-WIP. Aħna għandna rispett li l-WIP u għandna rispett li s-sedja u lesti li niddefendu l-sedja ukoll u tmexxija demokratika ta' pajjiżna. Jekk l-oppożizzjoni ma jinteressaħħiex li d-demokrazija ġewwa pajjiżna tkompli timxi, tkompli bl-attitudni li qed tieħu. Baqalek minuta, David, skont l-arloġġ. Jekk il-gvern irid verament qed isaħħal l-Speaker, jiġi b'mozzjoni biex iż-żewġ terzi tal-Parlament biss tneħħih l-Speaker. Għandhom ikun sfida. Għamluha. Jekk tħobbuh daqstant is-siġġu tal-Speaker u tridu tissalvagwardjawh. Palma minna lill-Prim Imħallef, palma għandna l-President ta' pajjiżna. Issa da jintażel biż-żewġ. David. Issa ħalli hemm il-Speaker. Imma biex tneħħih għamlu biż-żewġ terzi. Ma mhux se solvi l-problema tan-nuqqas ta' disċiplina fost Ma, il-membri dik bija. it-tieni parti. Jiena nemmen li bi-speaker b'saħħtu id-disciplina żomma dejjem. Referi b'saħħtu inti taf x'qed ngħid, jekk ir-referi ir-regoli li għandu japplikom sew, il-logħba timxi sew. Jekk ikun linjit ma dakum għalihom mbagħad naraw, u jekk inti missejt il-ballun fil-kaxxa u ma tax penalty. Issa għandna l-VAR, aħna suppost, issa fil-futbol, fil-parlament m'għandniex. Imma ejjew għall-inqas insaħħu l-Speaker u d-Deputy Speaker u anke l-Presidenti tal-Kumitati fosthom Michael Farrugia li meta nkunu fuq dak is-siġġu ma nitneħħewx jekk mhux biż-żewġ tal-Kamra. Qed nifhem għaliex, Manuel, l-oppożizzjoni kienet ivvutat kontra l-Speaker Angelo Farrugia biex jieħu r-rol tal-Speaker u dak illi ma rnexxilhomx jagħmlu. Dakinhar il-Kamra meta kienet nfetħet- unanima fuq David. Le, ma kien fuq David hija. Fuq David. Imma aħna nafu nirrispettaw, ħaddieħor ma jafx jirrispetta. Okay, l-għażla. U meta l-Speaker ġi għal-vot, all right, ivvutaw kontra. U allura nifhem l-atteġġjament u l-attitudni tal-oppożizzjoni kontra Angelo Farrugia. Issa Angelo Farrugia huwa persuna li meta joħroġ rapport fuq xi ħaġa li tkun qamet kellu 67 rapport li saru din il-leġislatura mit-22 sal-lum. Fl-ebda wieħed minnhom ma kien ikkontestat. Kollha kienu retti. Mhux rispett. Le, mhux rispett, imma Ta' rispett sabbi allura kollox. il-mod kif jiġi attakkat. Inti tuħu pjaċir jiġi xaħat jgħidlek bla moħħ. Jekk jgħidlek ta' fejn jispiċċawx. Tuħu pjaċir. Jekk jgħidli xaħtek fil-Parlament ta' fejn jispiċċawx. Ta' fejn jispiċċawx. Bil-pulizija. Le, ma tlex bil-pulizija, dak inti tajda. Issa naraw l-ewwel Jekk xi darba ħadd li ma kien hemm jġibx xi ruħu ħadd. sew ma l-Speaker anke miegħek meta inti tkun fuq sedja minn floki, applika l-standing orders. Jekk xi ħadd imiss il-ballun bidejh U fil-kaxxa, hawnhekk penalty. hawnhekk nifhem jien Manuel, hawnhekk nifhem Issa, fidejk, eżattament, nifhem. Nixtieq inkunna fl-oppożizzjoni kif taġixxi ruħha. Kieku l-Speaker kellu jiddaħħal lill-pulizija. U jkollhom joħorġu bil-forza lil xi membru tal-oppożizzjoni. Ara ħol xarek u ġib iż-żejt l-oppożizzjoni insejħu n-nies fit-toroq, nġibuhom qudiem il-Parlament, nġibuhom jipprotestaw għax l-Speaker qed huwa dittatur, il-Gvern huwa dittatur u smajna il-kelma il-Gvern dittatur għax ressaq mozzjoni biex, mhux vera, biex il-kap tal-oppożizzjoni ġbed daqsxejn widnejn min joqgħod imqareb iżejjed u qed nagħtu solidarjetà lill-Speaker fiha. U issa qed tiġi tgħidulna li hija dittatorjali u wejja fġieħ il-bambi. Ejja ma ndaħqux nies. Mela, se nifuq hawnhekk għax il-ħin tarilna imma jgħaddi malar vera. Jien kelli mistoqsija x'nagħmlilkom, ma taħsbux li bda l-atteġġjament li qed u bdaw ix-xenati li qed isiru fil-Parlament qed innafru n-nies milli jinteressaw ruħhom iktar fil-politika u iktar minn hekk jinvolvu ruħhom fil-politika. Imma din ħalliha għal telespettaturi tagħna biex jaraw huma
fil-fatt nittama li ma jkollix bżonn nagħmel dibattitu ieħor fuq il-Parlament. Ekku, jalla, naraw meta. Id-dibattitu tagħna jieqaf hawnhekk imma il-konklużjonijiet tagħmluhom intom. Grazzi tal-li seguna, il-lejla tajba.